Il-Papa Franġisku qiegħed iħallina Isqof part-time u dak li ġara fiż-Żebbuġ għawdex iġelni nibki. Dikjarazzjonijiet ibsin ta' Fader Rene Camilleri li fuq One Breakfast tkellem ukoll dwar ir-rriżenja tiegħu minn kariga importanti fil-Knisja. Fisser il-bidla li hemm bżonn u għamel dikjarazzjoni mhux mistennija dwar l-aħħar ħatra li l-Arċisqof Charles Cicluna ingħata fil-Vatikan. Jiena tweġġani li nisma' min jgħidx unur kbir għall-Knisja u hekk. Jiena jiddispjaċini, jiena l-Arċisqof nirrispettah u l-Arċisqof tiegħi jalla jekk hu jħoss li għandu kontribuzzjati jibqa' jikber u għalih m'hemmx dubju li hija unur, però jiena jiddispjaċini ngħid, jiena kieku jkolli il-Papa Franġisku qudiemi flokkom dalgħodu kieku ngħidlu isma' inti l-din id-dioċesi lil Malta l-pajjiżna qed tinsolentana. Għaliex għax qed jgħidilna isma' intom ħares erbaqtates biżżejjed ukollkom Arċisqof part-time ta'. U jiena dik ma rridix. Ibes ukoll fuq is-superjuri tal-Knisja wara li baqgħu siekta dwar filmat ta' Assis li jitkellem kontra l-użu tal-kontraċettivi. Il-Ministru Dalli esprimit ruħha fuq dan il-video, imma jiena kont nippretendi li jesprimu ruħhom is-superjuri tal-Knisja illi jgħidu isma' da huwa diskors li jistona mad-diskors sħiħ li l-Knisja qed tipprova tagħmel. Xi ħaġa li mbagħad tistona mal-fatt li xi ħadd bħall-Patri Mark Montebello kien iċċensurat. Dik ċuċata gwappa li saret qed imemmu li ma kellix. Għax forsi qed naraw persuni li jitħallew jagħmlu ċerta videos u mbagħad. Għalhekk qed ngħidlek. Hemm naq kontrast. Ġifieri llum m'għadux jagħmel sens, m'għadux jagħmel sens illum. Qed illi noħorġu anke li tiġi f'moħħ dak li jkun. Li bniedem tgħidlu sminti għandek 3 snin ma tidirx fuq il-television u ma tiksibx fil-gazzetti. U għajja fġeħ il-bambin. Dwar il-ħatra ta' Arċipri ġdid fiż-Żebbuġ għawdex fejn dan spiċċa jinġibed fuq Porsche mit-tfal tal-lokal, Fader Rene kien skiet. Jena ma nafx quddiem ħaġa bħal di għandix nibki jew nitħaq. Imma probabbli nażel li nibki. Ġifieri jiena ngħid illi aħna qed isiru issuma min-naħa tagħhom qed jgħidu li sar ħafna fas fuq qed il-ħaġa. Assolutament jiena ma naqbilx magħha, ġifieri nikkundanna ħafna jiena il-min aċċetta illi dawk it-tfal ikollhom dik it-tip ta' funzjoni sewwa. Għax it-tfal mela aħna llum il-ġurnata in this day and age għadu żmien li jiena nġiegħ it-tfal jiġbduni fuq karozza għawejja. Dun Rene jgħid li dan kollu wkoll riżultat ta' ċertu vojt li hemm fil-Knisja. Jiena li huma espressjoni ta' vojt intern. Qed tifhem. U allura jiena ngħid għandna ħafna fuq ix nagħmlu eżami tal-kuxjenza aħna għax jiena rrid inkun jiena barra li nisran, jiena qassis, jiena rrid inkun preżenti u relevanti f'din id-dinja bħala qassis. Qed tifhem. Imma hemm affarijiet li huma essenzjali. Ħanibqgħu ngħidew bil-ħmerijiet aħna.